Kif tistgħu timmaġinaw, kienet sena illi qalbit li ħajti ta' taħt fuq. Kliem Simon Busuttil f'okkażjoni li fiha ċelebra l-ewwel sena fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Meta kienet jindirizza attività soċjali fin-Naxxar, Simon Busuttil tkellem dwaru u dwar l-istil ta' tmexxija tiegħu. Lill-Partitarji Nazzjonalista talabhom biex ma jiddubitawx minnu. Imma dan l-istil taħsbux illi huwa sinjal ta' djufija. Meta kienet jitkellem fuq l-episodji tal-ewwel sena tiegħu bħala kap, Busuttil għalhekk. Matul din is-sena li għaddiet jiena sirt naf aktar xi ġifieri li toħroġ fit-triq u n-nies jew jitbismulek jew jitkerħulek. Busuttil irrefera l-ħidma tiegħu fil-Parlament Ewropew u li preferi l-aqdam mill-firda. Dikjarazzjoni li tistona mal-pożizzjoni li ħal Partit Nazzjonalista fuq diversi temi tul din il-leġislatura. Busuttil akkuża li l-Partit Laburista huwa magna tal-gideb u maskra tal-ipokrezija. Intant waqt l-istess attività One News ma tħallix jiġbed id-diskorsi taż-żewġ viċi kapijiet nazzjonalisti Mario De Marco u Beppe Fenekadami.